L-attendenza fiċ-child care centers tal-gvern hija waħda pożittiva bil-biċċa l-kbira tal-ġenituri ta' tfal żgħar afdaw fil-prekawzjonijiet kollha li ttieħdu brabta mal-COVID-19. F'wieħed mit-13 il-ċentru dak tal-Merrill f'Pembroke, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi Dermot Gallia spjega ma' dan l-istazzjon li b'kollox huma qed jilqgħu għandhom il-fuq minn 300 student u madwar 90 edukatur. Tul daw l-aħħar 5 xhur l-attendenza kienet waħda tajba ħafna, ġifieri il-ġenituri raw li bħala fondazzjoni qegħdin nimxu mar-regoli u qed nirrispettaw dan ir-regoli u allura kellna l-fiduċja tagħhom. Dawn il-prekawzjonijiet kienu evidenti fiċ-ċentru ta' Pembroke hekk kif l-edukaturi kollha kienu lebsin protezzjoni waqt li kienu f'kuntatt ma' tfal. It-tfal żgħar qed iżommu l-klassi tagħhom u ma jitħaltux moħrajn minn klassijiet differenti. Il-kap eżekuttiv qal li ċkejknin qed jiġu edukati wkoll dwar l-iġiene sabiex anke f'din l-età żgħira ikunu jafu kif jibżgħu għal saħħithom, partikolarment f'dawn iż-żminijiet ta' pandemija. Bħala edukaturi fil-programm edukattiv li jsir matul il-ġurnata rajna wkoll li ninkludu attivitajiet biex anka tfal f'din l-età daqshekk żgħira jitalmu wkoll għas-sitwazzjoni li għaddejjin fiha illum l-affarijiet bażiċi ta' iġiene biex nissalvagwardjaw saħħithom u noqogħdu l-bod kemm jista' jkun minn dan il-virus li llum il-ġurnata qegħdin ngħixu miegħu. Is-Sur Gallia fakkar li l-applikazzjonijiet f'dawn iċ-ċentri huma dejjem miftuħin e kif bħalissa wkoll baqa' xi spazji għat-tfal. Il-Child Care Centers kienu l-ewwel istituzzjonijiet edukattivi li fetħu wara li f'Marzu li għadda nagħlqu l-iskejjel kollha.